Evidenti l-qasma fost il-membri tal-kabinet ta' Roberta Bela għal mod kif kawża tal-gvern pajjiżna spiċċa fil-grey list tal-FATF u fil-lista ta' pajjiżi meqjusin mir-Renju Unit bħala high risk għal ħasil ta' flus. Jiem wara dawn ir-riżultati inkwetanti jidher li l-kabinet qatt m'għandux idea kif se jindirizza dawn iż-żewġ sfidi li ġabhom bidejhu stess. Dan ikkonfermah il-Ministru José Herrera meta qal lil-Net News li l-Gvern għadu qed jagħmel ħiltu kollha biex jiffaċċja l-isfida. U fil-waqt li wħud mill-membri tal-Kabinet iddefendew l-aġir tal-Gvern li wassal għal dawn iż-żewġ ċertifikati negattivi, Herrera wera li ma jaqbilx tant li qal għal darba darbtejn li saru l-iżbali. Mhux qed ngħidlek ma saru żbalji ta' xi ma jagħtaw biex nattilħadd u nitkellem kif għandi nitkellem. Kull żvern dejjem jagħmel xi żbalji l-ewwel hemm. U tenna li jekk jgħid li ħadd ma għamel żball ikun qed jitlef il-kredibilità tiegħu stess. So tgħidli ħadd ma għamel żbalji matul dawn is-snin? Knajtek, qed nikdeb u nitlef il-kredibilità tiegħi. Biex jipprova jiġbor ġieħ il-Gvern, il-Ministru Herrera qal li l-Gvern wettaq diversi riformi għalkemm naqas milli jgħid li ħafna minn dawn ir-riformi kellhom isiru bis-suppost isem pajjiżna ma jispiċċax fl-istat li qiegħed fih illum.